Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. Nitolbu. Xerret nitolbuk mulej fi qlubna l-grazzja tiegħek biex aħna li bitħabbira tal-Anġlu għarafna li Kristu ibnek sar bniedem bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu għas-sebħ tal-qawmin mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħuti Jeżis inġbarna flimkien il-lejla propju fl-istess ħin illi fih l-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku li jekk Alla jrid dal-waqt ikun magħna qiegħed jagħmel l-att ta' konsagrazzjoni tar-Russja, l-Ukrajina u d-dinja kollha lill-Qalb Immakulata ta' Marija. U aħna nġbarna hawnhekk quddiem Marija biex ninaqdu miegħu, biex nikkonsagraw lil pajjiżna, lill-art werijietna, il-familji tagħna, flimkien miegħu lill-Ewropa bid-diffikultajiet li bħalissa għaddejja minnhom u d-dinja kollha. Biex ngħidula lil Marija biex tidħol għalina quddiem bina Ġesu. Biex ngħidula lil Marija li aħna rridu nagħmlu dak li jgħidilna hu kif talbet hi stess lill-qaddejja tat-tieġ ta' Kana. Inġbarna flimkien biex inpoġġu f'riġlejn Marija il-familji tagħna, il-persuni li nħobbu, imma llum anki lil dawk illi forsi b'xi mod jew bieħor kienu tawġieħ għalina fl-istorja ta' ħajjitna. Dawk li nistgħu nsejħulhom l-edewwa tagħna. Għax proprju llum il-Papa jixtieq illi kull wieħed u kull waħda minna nagħmlu mhux biss talba lil Madonna, imma nagħmlu wkoll il-ħila tagħna. Nitqanqlu lkoll kemm aħna b'xewqat qaddisa, b'xewqat qawwija biex naħdmu għall-paċi. U l-paċi jisseħħ mhux biss bejn l-Ukrajina u r-Russja, mhux biss bejn il-Lvant u l-Punent, imma sseħħ fuq kollox fil-qalb tagħna meta aħna bil-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla bl-għajnuna tiegħu nitħeġġu biex naħfru, biex nirrikonċiljaw ruħna ma' dawk li xi darba jew oħra għamlulna d-deni, jew ma' dawk li aħna forsi mingħajr ma ridna jew forsi ridna għamilnielhom xi tip ta' ħsara. Għalhekk qabel ma nagħmlu dan l-att ta' konsagrazzjoni tar-Russja u l-Ukrajina u d-dinja kollha lil Marija, ejjew nieqfu għal mument ta' skiet. Kull wieħed u kull waħda minna jieqaf jirrifletti ftejt dwar dik il-gwerra li nġorru fina kontra dak jew kontra dik. U nitolbu lil mulej jagħtina l-qawwa tar-rikonċiljazzjoni, jagħtina l-kuraġġ, jagħtina illi jirnexxilna immorru lilien mill-ego tagħna, mill-egoiżmu tagħna, immorru lilien mill-weġgħat tagħna u jagħtina l-qawwa biex naħfru fis-skiet. Issa dawk fostna li jifilħu ninżlu għarkubtejna u nagħmlu flimkien it-talba li ħejjilna l-Papa nnifsu. O Marija, Om ta' Alla u Om tagħna, f'din is-sija tat-tiġrib aħna lejk induru. Inti Om li tħobbna u tafna, għalik xejn mu moħbi minn dak li għandna għal qalbna. Om tal-ħnina, tan drabi aħna doqna il-ħlewwa tiegħek kollha providenza, il-preżenza tiegħek li troddilna isliem, għax indejjem tmexxina lejn Ġesu
il-prinċep ta' Sliem. Imma aħna tlifna it-triq tal-paċi. Insejnija il-lezzjoni ta' traġedji tal-aħħar seklu. Is-sakrifiċċju tal-miljuni li mietu fil-gwerer dinjija. Warrabna l-impenji li ħadna bħala komunità tan-nazzjonijiet u qed nitradixxu il-ħolm tal-popli għal paċi u it-tamiet taż-żgħażagħ. Imradna bir-reba, inalaqna fl-interessi nazzjonalistiċi tagħna, ħallejna l-indifferenza tnixfilna qalbna u l-egoizmu jipparalizzana. Ippreferejna ninjoraw lil Alla, ngħixu mal-qerq tagħna, inħeġġu l-aggressività, nisħqu ħajjiet u nġemmu armi u nsejna li aħna ħarriesa tal-proxmu tagħna u tal-istess dar komuni. Bil-gwerra aħna ħarbatna il-ġnien tal-art, bidnub weġġajna il-qalb tal-Alla missierna li jiridna il-koll aħwa. Sirna indifferenti lejn kulħadd u kollox ħlief lejn nfusna u imrexa ngħidu aħfrilna mulej. Qalb il-miżerja ta' dnub, it-taħbit u d-djufijiet tagħna, il-misteru tal-ħażen u tal-gwerra. Intom qaddisa tfakkarna li Alla ma jitlaqniex weħidna, imma jibqa' jmexxina bimħabtu għax jixtieq jaħfrilna u jerġa' jerfana fuq saqajna. Kienu li tana lilek u qiegħed fil-qalb la teba tiegħek kien għall-Knisja u għall-umanità. Btieba divina int insab magħna u imqar għall-blidjeq li wjiet tal-istorja tmexxina biħlewwa. Għalhekk lejk induru, inħabtu fuq il-bieb tal-qalb tagħna, aħna l-uliet eżistijek li f'kull żmien int ma tehdiex iż-żur u tistieden għal konverżjoni. F'din is-sija mudlama ejja biex tidħol għalina u tfarraġna. Tenni lil kull wieħed u waħda minna, forsi mhux hawn qiegħda jiena l-om tiegħek. Inti taf kif tħol l-oqiedi tal-qalb tagħna u ta' żmienna. Fik inqiegħdu l-fiduċja tagħna. Aħna żguri li int, speċjalment fis-sija tal-prova, ma tistmerx it-talbit tagħna u tindukrana. Hekk għamilt f'Kana tal-Galilija, meta ġielt is-sija tal-intħil ta' Ġesu u hekk introduċejt l-ewwel sinjal tiegħu fid-dinja. Meta l-festa kienet għodda nbidlet f'imrar, intetlu m'għandhomx inbit. Tenni ħdan mill-ġdid lil Alla jawm tagħna għax illum spiċċalna l-inbit tat-tama. Eb il-ferħ, ġiet fix-xejn il-fraternità. Tlifna l-umanità tagħna, kasbarna l-paċi, sirna kapaċi għal kull vjolenza u erda. Għandna bżonn urġenti tal-intervent tiegħek ta' Om. Ilqa' mela Om tagħna din it-talba tagħna. Int kewba tal-baħar tħalliniex niġġarfu fit-tempesta tal-gwerra. Int arka tal-patt il-ġdejt, nebbaħ proġetti u toroq ta' rikonċiljazzjoni. Int art tas-sema, reġġa' lura il-ftehim li jrid Alla fid-dinja. Eqret il-mibeda, rażżan il-vendetta, għallimna l-maħfra. Eħlisna mill-gwerra, ħares lid-dinja mit-teddida nukleari. Sultana tar-Rużarju, erġa' anqal fina l-ħtieġa li nitolbu u li nħobbu. Sultana tal-familja tal-bnedmin, uri lil popli
it-triq tal-fraternità. Sultana tal-paċi, ġib il-paċi fid-dinja. Ja Om tagħna, ħajċaqlaq il-biki tiegħek il-qlub ibsa tagħna. ħajkun id-dmugħ li għalina xerritt dak li jwarrat mill-ġdejt dan il-wiet imnixxef mill-mibeda tagħna. U waqt li l-istorbju tal-armi madwarna ma jedix, ħatkun it-talba tiegħek li jiġġibilna l-paċi. B'dirajk ta' Om, żiel int b'dawk li qed ibatu u jaħarbu taħt il-pejs tal-bombi. Bit-tħaddina tiegħek ta' Om, farraġ int lil dawk li jkollhom iħallu lil djarhom u lil pajjiżhom. ħatkun il-qalb muġuwa tiegħek li tqanqalna bil-ħniena u issuqna biex niftħu l-bibien tagħna u nieħdu ħsieb tal-umanità miġruħa u mormija. Om qaddisa ta' Alla, x'ħin kont taħt is-salib, Ġesu kif lemaħ lid-dixxieplu ħdejk qallek hawn hu ibnek. Ekku fdalek lil kull wieħed u waħda minna. Imbagħad lid-dixxieplu lil kull wieħed u waħda minna u qal hawnhi ommok. Om tagħna, aħna issa nixtiequ nilqgħuk fil-ħajja tagħna u fl-istorja tagħna. F'din is-sija l-umanità mifnija u mħawda tinsab miegħek taħt is-salib u għandha bżonn tafda fik. Tikkonsagra ruħha lil Kristu permezz tiegħek. Il-poplu Ukren u l-poplu Russu li bimħabba jqimuk issa jirrikorru għandek waqt li l-qalb tiegħek tħabbat għalihom u għall-popli kollha mifnija mill-gwerra, mill-ġuħ, mill-inġustizzja u mill-miżerja. Aħna għalhekk, Om Alla u Om tagħna, solennement nafdaw u nikkonsagraw lilna nfusna, lill-Knisja, lill-umanità kollha, b'mod speċjali ir-Russja u l-Ukrajina, lill-qalb bla teba tiegħek. Ilqa' dan l-att tagħna li qed inwettqu b'fiduċja ta' mħabba. Għamel li tieqa fil-gwerra, rott il-paċi lid-dinja. Liva li ħarġet mill-qalb tiegħek fetħet il-bibien tal-istorja l-prinċep taslim. Aħna għandna fiduċja mill-ġdid li permezz tal-qalb tiegħek il-paċi qatt tasal. Lilek għalhekk nikkonsagraw il-ġejjieni tal-familja umana kollha, il-ħtiġijiet u x-xewqat tal-popli, il-biżgħat u t-tagħmiet tad-dinja. Permezz tiegħek ħadd issawwab fuq l-art il-ħniena divina waqt li t-tokki ħelwin tal-paċi jerġgħu jimmarkaw il-jiem tagħna. O Marija tal-Iva, li fuqek niżel l-Ispirtu Santu, reġġa' fostna l-armonija ta' Alla. Aqta' l-għaġġ tal-qalb tagħna, int li intqajn ħajja tat-tama, int li nsiġġt l-umanità ta' Ġesu. Għamel minna bennejja tal-komunjoni. Int li mxejt fit-toroq tagħna, mexxina tul il-modijiet ta' slim. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qalb immakulata ta' Marija, Sultana tal-Paċi, itlob għalina.
kantaw flimkien innu Marjan. Noqodu bil-qiegħda. Għandkom ħudu l-kotba f'idejkom. Sejrin ngħidu talba tas-sew għażiża li tkompli aktar taqgħadna propju mal-Knisja fl-Orjent, il-Knisja Russa u l-Knisja tal-Ukranja. Ħanejdu flimkien dan l-innu imsejjaħ Akatistos. Huwa innu mill-aktar qadejm miktub f'nofs il-5 seklu. Huwa innu ta' tifħir u meditazzjoni fuq il-misteru li qegħdin niċċelebraw illum, l-inkarnazzjoni tal-Mulej fil-ġuf ta' Marija. Interessanti li dan l-innu anke l-kelma Akatistos tfisser bil-wieqfa, għax l-insara orjentali kull meta jgħiduh bil-wieqfa u jitolbuh is-sibtijiet kollha tar-Randan. Mod speċjali il-5 sibt tar-Randan fejn jagħmlu propju il-festa ta' dan l-innu Marjan. Peress li qegħdin dan l-innu jitkanta wkoll u jingħad f'ċirkustanzi bħalma ninsabu fihom aħna, f'ċirkustanzi ta' gwerer, ta' pandemiji, ta' mart. U għalhekk aħna wkoll sejrin ngħidu biex inħossuna maqudejn aktar mal-Knisja tal-Orjent dan l-innu flimkien. U ħanejduh b'dan il-mod. Intom bħala poplu timxu ma' Fader Edi, mod speċjali kull meta aħna niġu u ngħidu il-kelmiet ifraħ. Tul dan l-innu hemm qisu ritornell kontinwu għaddej, ifraħ intu Marija, ifraħ. Aħna qegħdin nitolbu lil Marija biex iżomm il-ferħ fil-qalb ta' kull bniedem. Marija fl-istess ħin waqt li aħna qegħdin nistednuha tifraħ, Marija qiegħda ddur lejna u qed titlobna biex aħna wkoll li nkunu nies ferħanin jekk aħna inżommu f'qalbna il-kelma ta' Ġesu. Imbagħad f'dan l-innu hemm il-kelma Alleluja. Fir-Randan ma tingħadx l-Alleluja fil-Knisja fl-Oċċident. U għalhekk aħna flok il-kelma Alleluja imbagħad mal-orgni inkantaw glorja u tifħir lilek Kristu. Lilek mexxejja li twassal għar-rebħa, kantiku ta' rebħa jistħoq. Jien il-belt tiegħek mit-tiġrib meħlusa, innu nofrilek tarat il-ħajr lilek Omm Alla. Bis-seta li għandek li tfeġġ dejjem rebbieħa min kull ħsara eħlisni sabiex ingħannilek. Ifra Verġni Warusa.
tilqi teva f'dejt. Ifraħ, int quċċata għolja l-moħħ il-bniedem. Ifraħ, int irdum għal għajnejn l-anġeli. Ifraħ, fik ġie mwaqqaf tron is-sultan. Ifraħ, int iġġor fik lil dak li kollox jerfa'. Ifraħ, int kewba li tilma qabel ix-xemx. Ifraħ, int il-ħdan li fiħalla ħal-ġisem. Ifraħ, int bik iġġeddet il-ħolqien. Ifraħ, int fejk il-ħalliet sar tarbija. Verġni warusa, ifraħ, Verġni warusa. Verġni warusa, Verġni warusa. Biex Marija tgħix għalih, l-Alla kienet taġbu bita, qalet l-anġlu minnu fih, sabiex nifmu nħossu tqil il-messaġġ li ġibt, għalija misteru, f'ġuv verġni isir tnissil, dan ħabbart li u tlissen. B'xewqa kbira il-Verġni mtliet lill-misteru aħjar tifhem u lill-anġli żdonk staqsiet. Jista' qatt ta' xebba l-ħdan ħajja jnissel ta' tarbija. Dawwalni wieġeb l-anġlu wisq ħerqan bit-tislima hekk sabiħa. Ifraħ, int mexxina biex narfu l-pjan tal-mulej. Ifraħ, int tatina ħjier tal-misteru moħbi. Ifraħ, int l-ewwel prodiġju ta' Kristu. Ifraħ, int ġabra tal-veritajiet tiegħu. Ifraħ, sellum tas-sema li minnu niżel l-Etern Alla. Ifraħ, pont li minnu fuqu il-bnedmejn jgħaddu għall-ġenna. Ifraħ, miraklu mfaħħar b'kant l-anġli tas-smewwiet. Ifraħ, flaġġell li jsawwat tax-xjaten il-qtajjiet. Ifraħ, intajtna d-dawl li ħadd ma jista' jfisser. Ifraħ, int ma wrejt lil ħadd il-mod kif twetta il-misteru. Ifraħ, int li tisboq ix-xjenza tal-orrief. Ifraħ, int li tiddi bil-qlub tal-fidili. Verġni warusa, ifraħ, Verġni warusa. Min b'setatu id-dinja jżomm, dellu tefa' fuq ix-xbejba u bla żwieġ din saret omm. Kif miraklu meta l-ġuf sar bħal ġnien li fih kull benna, sabiex minna għal-ħtijiet kien mitluf, isib hemm il-ħelsien tiegħu għajjat u lissen. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Telqet baġla biex iżżur lil qarib tal-Elisabetta, magħha kellha lis-Sinjur. It-tarbija fih dan l-om
kliem il-verġni semet jidwi, kollu ħlewwa bil-ferħ tqanqlet, mhux bil-fom, lil Marija nnitila. Ifraħ, rimja ta' siġra qaddisa. Ifraħ, mimlija bifrod bnejn. Ifraħ, int rabbejt il-bidwi divejn. Ifraħ, int għajjext lill-awtur tal-ħajja. Ifraħ, int għalqa għammila ta' grazzi kotrana. Ifraħ, int mejda li fuqa jitqedu l-isbaħotjiet. Ifraħ, int ħejjejt għalina merat ta' benna. Ifraħ, int waqqaft għall-insara ken bla dewmien. Ifraħ, int inċensi fuq imsieħeb mat-talb. Ifraħ, int il-maħfra mixtieqa d-dinja kollha. Ifraħ, int ħniena tal-mulej lejn il-bniedem. Ifraħ, int tama tal-bniedem fil-mulej. Verġni warrusa. Ifraħ, verġni warrusa. Ifraħ, verġni warrusa. Ifraħ, verġni warrusa. Ħakem f'qalb Giuseppi il-hemm, nisel ħdanek x'biċċa kienet, b'wiċċ il-ġdejд xtaqt li intemm, ċert li lilu qatt ma bdilt, emmen sħiħ li jint kont bl-aħtija kollok safja. Xejn bl-ispirtu kont nissilt, marra flilu ġidlonk jajjat. U tifkir lilek Kristu, gloria u tifkir lilek Kristu. Ferħu r-rajja bil-anjiet li kantaw bleħinhom ħelu, l-anġli mbierka fit-twelid ta' Kristu, malli raw tagħhom ir-raj bħal ħaruf għadu jitwielet innoċenti. Ħalib ommu iżommu ħaj, lilu faħru għalenija. Ifraħ om tal-ħaruf raj, ifraħ ken tal-merħla fidila. Ifraħ int tħarisna mill-bejjem qalila. Ifraħ int tiftħinna tas-sema l-bibien. Ifraħ bejk flimkien mal-art jifirħu smewiet. Ifraħ bejk flimkien ma' smewiet titenna l-art. Ifraħ int il-leħen dejjem jidwi tal-apostli. Ifraħ int il-qlubija qatt mirbuħa tal-martri. Ifraħ sur qawwi tal-fidi. Ifraħ standard jiddi tal-grazzja. Ifraħ bik ġimnezza minn setatu l-imkarn. Ifraħ bik ġejna mlibsa bil-glorja. Verġni warrusa. Ifraħ, verġni warrusa. Ifraħ, verġni warrusa. Ifraħ, verġni warrusa. B'dawl il-kewba ferm tennew l-orrief fl-imwiet ftakru li twassalhom ħdejħ stennew. Bid-dawl tagħha kult fi xkil rebħu l-maġi sakemm sabu lil-mulej li quddiemu kurras tmir u bil-qalb il-ħajr raddewlu. U tifkir lilek Kristu, gloria u tifkir lilek
Kristu. Staġbu l-maġi bil-bambejn, tfajjel żejr fuq dirajn ommu, dak li ħala il-bnedmejn, taħt is-sura ta' Għaddej, għarfu s-sejt tal-ħolqien kollu, u bil-ħerqa ta' wotjietom lil-mulej, u lill-ommu ħienja ferħula. Ifraħ ja Omm tal-kewba ta' dejjem, ifraħ zernieq ta' jum misterjus. Ifraħ inti ġejt fix-xejn il-bejtiet tal-qerb. Ifraħ int b'dawlek twassalna għand Alla veru. Ifraħ inġarraħt mit-tron lit-tiran kiefer. Ifraħ intajtna lil Kristu l-mulej twajjer. Ifraħ int li ħlisna mill-jasar ritwali. Ifraħ int li ħrixna mit-tajn tal-ħtija. Ifraħ int li teqret l-idolatrija. Ifraħ int titfil fjammi tal-vizzji. Ifraħ int li tmexxi fil-erf lill-insara. Ifraħ intena tal-ġnus kollha. Verġni warusa, Ifraħ, Verġni warusa, Ifraħ, Verġni warusa, Ifraħ, Verġni warusa. Meta nġabru lejn id-dar, ma kulliem stqarrew il-maġi, il-miraklu li kien sar. Ma setgħux ma jitkellmux bħal profeti dwar twelidek o Kristu. Lill-Erodi ma selmulux, li fi bluwatu qatt ma seta' jkanta. Gloria u tifħir Lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. kif iħarrab iż-żernieq dlam il-lejl dab il-qerb meta tal-Eġittu batt it-triq l-Alla tfolos imġarfejn min setetek ja mulejja fl-art waqgħu min dnubietom meħlusejn il-ġnus selmu lil-Omm Alla. Ifraħ għawmien ta' ġens il-bniedem, ifraħ telfien tas-saltna infernali, ifraħ inti tisħaq l-ingann u l-gideb, ifraħ inti tikxef il-qerq tal-idoli, ifraħ inti l-baħar li bela il-farawn gburi, ifraħ inti l-blata li s-sawwab l-mijiet tal-ħajja, ifraħ kolonna tan-nar li turi fid-dlam, ifraħ man tad-dinja iktar wiesa minn sħaba, ifraħ inti li tajtna il-manna tas-sema, ifraħ int li tfawwarna ferħ qaddis, ifraħ art imwieda misterjuża, ifraħ għajn li tnixxi ħalib u wasel. Ifraħ Verġni warusa, Ifraħ, Verġni warusa, Ifraħ, Verġni warusa, Ifraħ, Verġni warusa. Kienet orbot lejn it-tmiem tal-profeta Xmun il-Ħajja, Ruħ il-Ħodos ħaba għalliem, hekk kif refek fuq dirajh, għat li rak tarbija żgħira, sit il-ħolqien, Alla stqarrek mhux minn rajh, l-erf etern faħħar minn qalbu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u
tifħir li l-Kristu. Bħal missier ħenna l-uliet, Alla fostna der u ġeddet tan-natura liġijiet, għad li tnissel Kristu fiħ, baqa safi bla mittiefes, ħdan il-verġni, għaġib kbir, niskantaw bieħ, u li xbejba mqazza nannu, ifraħ fjur ta' ħajja safja, ifraħ kuruna ta' mġiba kasta, ifraħ in tatina ħjiel tal-ġejjieni tagħna, ifraħ inti mera tal-ħajja tal-anġli, ifraħ xitla miela li trejjaq l-insara, ifraħ siġra li fdellek kulħadd jiskan, ifraħ ġibt fiħdanek lil dak li jfittex il-mitlu fejn, ifraħ tajt għad-dawl tad-dinja il-dak li jeħles l-imjassrejn, ifraħ inti talba għal-modrija lill-imħallef tal-ħaq, ifraħ inti maħfra għal-ħatjin kollha, ifraħ inti libsa għal-min kien imnezza mill-grazzja, ifraħ inti mħabba li tisboq kull xewqa. Verġni Marija, ifraħ, verġni warusa, ifraħ, verġni warusa, ifraħ, verġni warusa. Meta nfakru dat welid, lejn is-sema narfgħu ħsiebna u tal-art jinħall l-irbejt. Ġosuritna li msejken riet jinħeba meta twilet li ben ta' Alla biex għal-glorja ta' smewiet jolli lil dawk li jgħannulu. Jawu tifħir li l-Kristu, Gloria u tifħir li l-Kristu. Fuq il-kwiekeb kollha s-sies xejn ma nbidel biex sar bniedem, il-verb talla u bla qies u ma tela minn mkien iżda tċekken u sar bħalna meta twielek minn verġni li l-koll ifaħru. Ifraħ amara talla infinit, ifraħ bieb tal-misteru l-kbir, ifraħ inti taqleb tal-qarrija it-talim, ifraħ bejk jiftaħru biljet kollu it-twajbejn, ifraħ tron aktar qaddejs minn dak tal-kerubini, ifraħ siġġu aktar meqjum minn dak tas-serafini, ifraħ fik jintisġu fl-imkien dinjitajiet diversi, ifraħ int fl-istess waqt verġni wom, ifraħ bik inħafret il-ħtija, ifraħ bik infetħu wieb ismewiet, ifraħ muftieħ tas-saltna ta' Kristu, ifraħ tama tat-teżori ta' dejjem. Verġni warusa, ifraħ, verġni warusa, ifraħ, verġni warusa, ifraħ, verġni warusa. B'dal miraklu dlong skantaw hemm fis-sema l-anġli mbierka meta l-verb inkarnat raw, dak li lejh ma resaq ħadd għandna ġien u għammar fostna bin il-bniedem lilna żgur ma jitlaq qatt bleħen wieħed
insellmulu. Gloria u tifħir Lilek Kristu, gloria u tifħir lilek Kristu. Il-kbarnet fost il-orrief il-misteru tal-Talla biex ifissru mhumiex ħfief ħadd ma jifhem bliema mod int sirtom għad li bqajt xebba verġni mbierka fit-twemmejn inżommu sod dal-miraklu kbejr fidi nistqarru. Ifraħ santwarju tal-erf etern, ifraħ teżor tal-providenza tiegħu, ifraħ quddiemek jitbaxxew l-orrief, ifraħ dusitek jarblu fiskiet l-oraturi, ifraħ bik jistaġbu id-dotturi għaqlejn, ifraħ quddiem il-kobor tiegħek itemtmu l-kittieba tal-ġrajiet, ifraħ int teqret in-nases kollha tal-qerq, ifraħ inti timla ix-biki tas-sajjieda kollha, ifraħ inti terfana mill-bir tal-injoranza, ifraħ inti għal kulħadd lanterna ta' xjenza, ifraħ dajsa għal min irid isalva, ifraħ port għal min ifittex il-ħajja. Verġni Rusa, ifraħ, verġni Rusa, flimkien. Ifraħ, verġni Rusa, ifraħ, verġni Rusa. Ek min rajħ se tilħolqien ġi fid-dinja biex il-bniedem ruħ jikseb il-ħelsien. Kien għalina raj u sit biex jiġbidna lejh der fostna bħal ħaruf, bl-umanità tiegħu jiġbed il-bniedem u bħal Alla lilu nqimu u insejħulu. Gloria u tifħir lilek Kristu, gloria u tifħir lilek Kristu. int ħarsin żgur ta' xbejbiet verġni wom u ta' dawk kollha li jsejħulek bħala wliet għaxek għamlek is-sultan tal-art u s-sema immakulata meta ġie ftijek il-ħdan u stedinna biex nannulek. Ifraħ kolonna ta' safa qaddejs, ifraħ bieb il-ħelsien ta' dejjem, ifraħ bidu ta' ġens ġdejt, ifraħ int qasminna tal-mulej il-ġejt, ifraħ raddejt il-ħajja lil dawk li twildu fil-għajb, ifraħ tajt il-għaqal lil dawk li kienu neqsim minnu, ifraħ inti xejjent l-ingannatur għalejl, ifraħ inti tajtna l-awtur ta' safjejn, ifraħ dan li fih seħ it-tieġ fejn, ifraħ int wassalna biex ninaqdu mal-mulej, ifraħ inti trawwam il-verġni twajbejn, ifraħ int laqqaħħom mal-arus. Verġni Rusa, ifraħ, verġni Rusa, ifraħ, verġni Rusa, ifraħ, verġni Rusa. Iżda m'hemm ebda tifħir li biżżejjed biex ilaħħaq mas-sebħ tiegħek bil-wisq kbir. Tal-ħajr tagħna kieku lat kellu jkun daqs frak ir-ramel ja mulejja,
ma jwassalx biex impattulek għal dak kollu li jinti tajtna lilna li nannulek. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Bħala torċa tħeġġeġ nirjien, ekk il-verġni mqazza deret lil min kien fid-dlam tat-telfien, dawl mis-sema rat kull ruħ li mexxija saħdejn Alla, erf infinit, bid-dija tagħhom dawlejn ġew l-imħuħ inħallew l-ilsna biex jannu. Ifraħ raġġ tax-xemx divejn, ifraħ dawl jiddi li qatt ma jintemm. Ifraħ int bħal berqa d-dawwa l-imħuħ, ifraħ int bħal rada tbeżza li dewwa. Ifraħ int għalina bidu tal-misteri qaddisa, ifraħ int nixxija ta' ilma bnejn. Ifraħ int bħal menqa li fija nindafu, ifraħ int tneħħi it-tebat ta' dunubietna. Ifraħ għajn li s-saffi l-arwieħ, ifraħ kalċi mfawwar bimbit il-ferħ. Ifraħ fwieħa tal-balzmu ta' Kristu, ifraħ ħajja tal-ikla mqazza. Verġni warusa, ifraħ, verġni warusa, ifraħ, verġni warusa, ifraħ, verġni warusa. Biex kull nub ikun maħfur, ġi fid-dinja b'ġisem bħalna tal-bniedem ir-Redentur. Tana l-faqar ma xejn, midinbin li tlifna kull grazzja u għalhekk għatta kull dejn li kellna u bqima insellmulu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Tal-ħolqien Jidwu l-għanijiet, aħna nfaħru il-frott taħdanek, lilek tempju ħaj ja sultana, il-ħdanek għazel bħala martu. Dak li jżomm kollox fih, qadsek u mlieħ kull ġieħ, u għallimna nfaħruk. Ifraħ tinda tal-verb talla, ifraħ int eqdes mis-santwarju tat-tempju. Ifraħ arka li l-ispirtu kesa bid-deb, ifraħ teżor ta' ħajja li qatt ma tintemm. Ifraħ diadema prezzjuża tal-mexxejja twajba, ifraħ glorja tas-saċerdoti twajbejn, ifraħ int torri tas-samma l-Knisja, ifraħ int sur qawwi għal artna, ifraħ bik jitollew l-istendardi tar-rebħa, ifraħ bik jitġarfu l-dewwa ta' ruħna, ifraħ inti duwa għal ġisem muġuħ, ifraħ inti ħelsien tar-ruħ tiegħi. Ifraħ Verġni warusa, ifraħ, verġni warusa, ifraħ, verġni warusa, ifraħ, verġni warusa. Inqumu bil-wifqa u l-aħħar strofa ngħiduha il-koll flimkien. Int jistħoqlok kull tifħir, Omm il-Verb għajn il-Qudusija, l-inqimuk u tagħna id-dmir.
il-bot minna żomm kulem, mill-kastigi u koll eħlisna jaħanina, tul ħajjitna inti eħlisna, ħenna għalina waqt li nsejħulek. Gloria u tifħir lilek Gloria u tifħir lilek Kristu. Xtejn fakkarkom li dan l-innu li għadna kem tlabna fl-imkien, il-Papa Giovanni Paolo II kien taħ l-istess il-dulġenzi li għandan it-talba tar-Rużarju għalina. Jifiri, ednieħ daqs li kiku wedna il-Rużarju. Il-Papa Giovanni Paolo kien kitbilna ek fil-enċiklika tiegħu Redemptoris Mater dwar dan l-innu. Dan l-għana kollu ta' tifħir l-imbena mill-ħafna sorijiet ta' tradizzjoni kbira tal-Knisja jista' jenna biex inħaffu il-jum li fih il-Knisja tibda mill-ġdid tieħu n-nifs sħiħ biż-żewġ pulmuni tagħha, il-vant u il-punent. Kif qed ta' spiss dan huwa meħtieġ wisq aktar illum. Ikun ta' għajnuna effettiva biex jiġi aktar il-qudiem id-dialogu li ġa qed iseħħ bejn il-Knisja Kattolika u l-Knejjes u l-komunitajiet ekleżjali tal-Punent. Ikun ukoll mezz biex il-Knisja fil-mixi tagħha tkanta u tgħix aktar perfett il-Magnificat tagħha. Morru fil-paċi ta' Kristu.